Il-popolazzjoni f'Malta żdiedet sew, l-istess bħalma żdiedu l-karozzi. Madankollu l-ammont ta' vapuri li vjaġġaw bejn Malta u Għawdex baqgħu l-istess. Din is-sitwazzjoni toħloq problemi kbar, kemm ta' dewmien kif ukoll ta' sigurtà fl-ivvjaġġar. Dan intqal f'konferenza bl-isem Vapuri ġodda għal Għawdex organizzata mill-membru parlamentari Ewropej Nazzjonalista Peter Aġus li spjega kif Malta tista' tapplika għar-reba vapur b'mod immedjat. Smajna kif hemm possibilitajiet kbar għal Għawdex u rajna determinazzjoni tal-Partit Nazzjonalista li jwettaq dawn l-aspirazzjonijiet. U għalhekk aħna qed nimpenjaw ruħna hawnhekk u diġà minnija bħala partit u ħankomplu nagħmluha aktar ċara li naraw li jkollna soluzzjonijiet l-ewwel net medium term fl-immedjat biex ikonna vapur ġdid għal Għawdex li jista' jsir bil-flus tal-Unjoni Ewropea anki medium term, ġifieri m'hemmx għalfejn nieħdu 20 ta' snin, iżda rridu wkoll soluzzjoni aktar fit-tul. Waqt din il-konferenza li saret f'Għawdex għamel l-indirizz tiegħu wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li tenna kif il-gvern ta' Bella m'għandux ir-rieda li jagħmel dak li hemm bżonn f'Għawdex u dan minkejja li hemm soluzzjonijiet tal-problemi fil-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Fil-konferenza tal-lum ukoll illi fil-fatt ħassib illi ssir Peter Aġus ħareġ biċ-ċar li s-soluzzjonijiet qegħdin hemmhekk. Numru ta' diffikultajiet ilhom jiġu esposti anke mill-korpu kostitwiti għal ħafna snin, però evidentement għandna gvern li m'għandux ir-rieda politika li jwettaq. U għalhekk inutli illi issa fl-aħħar senti qabel elezzjoni se jibda jwieqed ħafna affarijiet għax in-nies qed tifhem illi dak li kellu jwettaq kellu ċans li jwettaq u ma jwettaqux u allura se jibqgħu biss wediet. Id-Deputat Nazzjonalista Ivan Castello qal li hemm il-bżonn li l-port tal-Imġar jikber kif ukoll li jsir port ieħor alternattiv. Bix-Shadow Minister għal Għawdex Alex Borg jgħid li d-dewmien qed isarraf ħafna ħin moħli għal ħaddiema u l-istudenti. Dan filwaqt li propona sistema ta' booking online u investiment fl-aneġġ li jaħdmu bl-elettriku. Intant waqt din il-konferenza għamlu l-interventi tagħhom il-kandidati ġodda tal-Partit Nazzjonalista fuq Għawdex, diversi esperti internazzjonali u stakeholders oħrajn.